Udjenza Ġenerali tal-Papa Franġisku l-4-30 ta' Marzu 2022. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Eżis Ħuti, l-Odwa tajba. Il nostro itinerario di Fil-mixja tagħna ta' katekeżi fuq it-tema ta' xjuħija, illum se nħarsu lejn il-kwadru ħelu impinġi mill-Evanġelista San Luqa li jsejjaħ fix-xena żewġ figuri ta' anzjani, Xmun u Anna. Ir-raġuni ta' ħajjithom qabel ma jħallu din id-dinja hija l-istennija taż-żjara ta' Alla. Kienu qed jistennew li jiġi jżurhom Alla, jiġifieri Ġesu. Xmun kien jaf għax kien nebħu l-Ispirtu Santu li ma kellux imut qabel ma jara lill-Messija. Anna kienet tmur ta' kuljum it-tempju u kienet mogħtija għal qadi tiegħu. It-tnejn jarfu l-preżenza tal-mulej fit-tarbija Ġesu li jimla bil-faraġġ l-istennija twila tagħhom u jimla bis-serenità it-tluq tagħhom minn din il-ħajja. Din hija xena tal-laqgħa ma' Ġesu u tat-tluq. X'nistgħu nitgħallmu minn dawn iż-żewġ figuri ta' anzjani mimlijin dinamiċità spiritwali? Nitgħallmu l-fedeltà tal-istennija tirfina s-sensi. Mill-bqija nafuh dan l-Ispirtu Santu jagħmel preċiżament dan, idawwa lis-sensi. Fl-innu antik Veni Creator Spiritus li bih għadna nsejħu sal-lum lill-Ispirtu Santu, aħna ngħidu accende lumen sensibus, ixel bid-dawl lis-sensi, dawwa lis-sensi tagħna. L-Ispirtu jista' jagħmlu dan, isenni s-smigħ tas-sensi tar-ruħ, minkejja l-limitazzjonijiet u l-ġrieħi tas-sensi tal-ġisem. Ix-xjuħija ddajjef b'xi mod jew ieħor is-sensibbiltà tal-ġisem. Min ma jibqax jara daqs qabel, min jittarrax. Madankollu xjuħija li tkun tħarġet fl-istennija ta' żjara ta' Alla tintebaħ li hu jgħaddi, anzi tkun ukoll iżjed lesta biex tilqgħu. Ikollha iżjed sensibbiltà biex tilqa' lill-mulej meta jgħaddi. Niftakru li hu atteġġament tan-nisrani li jkun attent għaż-żjajjar tal-mulej għax il-mulej jgħaddi mill-ħajja tagħna bit-tnebbieħ tiegħu bl-istedina biex insiru aħjar. U Sant Wistin kien jgħid nibża mill-mulej għaddej, imma kif int tibża? Iva, nibża li ma nintebaħx u nħalli għaddej. Huwa l-Ispirtu Santu li jħejji s-sensi biex jifhmu meta l-mulej ikun qed iżurna kif għamel ma' Xmun u Anna. Illum għandna iżjed minn qatt qabel bżonn ta' dan. Għandna bżonn ta' xjuħija monija b'sensi spiritwali ħajjin u li kapaċi jarfu s-sinjali ta' Alla, anzi is-sinjal ta' Alla li huwa Ġesu. Sinjal li jdaħħalna fi kriżi, dejjem Ġesu jdaħħalna fi kriżi għax hu sinjal li jmeruh, imma li jimliena bil-ferħ. Għax il-kriżijiet mhux bil-forsi waslu kan-nikett, le, li tkun fi kriżi meta tkun qed taqdi lil Alla, ħafna drabi jagħtik paċi u ferħ. L-anesteżija tas-sens spiritwali, u din ħaġa kera, l-illupjar tas-sensi spiritwali, l-eċċitament fl-istordiment ta' dawk tal-ġisem hija sindromu mifrux f'soċjetà li tikkultiva l-illużjoni taż-żogħżija eterna u l-karatteristika l-aktar perikoluża tagħha qiegħda fil-fatt li ħafna drabi ma tintebaħx b'dan. Ma nintebħux li ġejna allupjati. U dan jiġri, dejjem ġara u qed ikompli jiġri fi żminijietna. Is-sensi illupjati. Mingħajr ma nifhmu x'inhu jiġri is-sens interjuri, is-sensi tal-ispirtu biex nifhmu l-preżenza ta' Alla jew il-preżenza tal-ħażen, anestetizzati ma jirnexxilhomx jażlu. Meta titlef is-sensibbiltà tal-mess jew tat-toma mill-ewwel tinduna,
Imma dik tar-ruħ, dik is-sensibbiltà tar-ruħ tista' tibqa' tinjorah għal ħafna żmien, tgħix mingħajrha bla ma tintebaħ li tkun tlift is-sensibbiltà tar-ruħ. Din ma tfissirx sempliċement il-ħsieb ta' Alla jew ta' reliġjon, l-insensibbiltà tas-sensi spiritwali tmiss ukoll il-kompassjoni u l-modrija, il-mistħija u r-rimors, il-fedeltà u d-dedikazzjoni, il-ħlewwa u l-unur, ir-responsabbiltà proprja u n-niket għall-oħrajn. Kurjuża din, l-insensibbiltà ma tħallikx tifhem il-ħniena, ma tħallikx tifhem il-modrija. Ma tħallikx tistħi jew tħoss rimors għal xi ħaġa ħażina li tkun għamilt. Hekk tagħmel. Is-sensi spiritwali llupjati jgerfxu kollox u wieħed spiritwalment ma jibqax iħoss ħwejjeġ bħal dawn. U x-xjuħija ssir biex ngħidu hekk l-ewwel telfa, l-ewwel vittma ta' din it-telfa ta' sensibbiltà. F'soċjetà li tħaddem fuq kollox is-sensibbiltà għal pjaċir, ma jistax ikun li ma tonqosx l-attenzjoni lejn id-dgħajfa u ma tirbaħx il-kompetizzjoni tar-rebbieħa. U hekk tintilef is-sensibbiltà. Bla dubju, ir-retorika tal-inklużjoni hija l-formula ritwali ta' kull diskors politikament korrett. Imma għadha mhix iġġib tiswija vera fil-prattika tal-konvivenza normali. Għadna nsibuha bitqila biex insettqu kultura tal-ħlewwa soċjali? Le, l-ispirtu tal-fraternità umana li jidhirli li hemm bżonn nerġa' nsejjaħ għalih b'qawwa, qisu libsa li m'għadix tintuża, li nammirawha iva imma f'mużew. Nitilfu s-sensibbiltà umana, jintilfu dawn il-movimenti tal-ispirtu li jagħmluna umani. Huwa minnu, fil-ħajja reali nistgħu nosservaw bi gratitudni mqanqla tant żgħażagħ li kapaċi jonoraw sal-aħħar din il-fraternità. Imma proprju hawn qiegħda l-problema. Jeżisti skart ħati bejn ix-xhieda ta' din l-għajn vitali tal-ħlewwa soċjali u l-konformiżmu li jġalli ż-żożija tesprimi ruħha b'mod differenti għal kollox. X'nistgħu nagħmlu biex nirkupraw dak li rmejna? Mir-rakkont ta' x'munu għandna, imma anke minn stejjer oħra bibliċi tal-età anzjana sensibbli għall-ispirtu, għandna indikazzjoni moħbija li jixirqilha li npoġġuha fl-ewwel post. Fiex tikkonsisti konkretament ir-rivelazzjoni li tixel is-sensibbiltà tax-xmunu ta' Anna? Tikkonsisti f'li huma jarfu f'tarbija li ma nisluhiex huma u li qed jarawha l-ewwel darba is-sinjal ċert taż-żjara ta' Alla. Huma jaċċettaw li mhumiex protagonisti imma biss xhieda. U meta individwu jaċċetta li mhuwiex hu l-protagonista imma jidħol bħala xhud, il-ħaġa timxi sew. Dak il-bniedem ikun qed jimmatura tajjeb. Imma jekk dejjem irid ikun protagonista, mi se timmatura qatt dik il-mixja lejn il-milja tax-xjuħija. Iż-żjara ta' Alla ma titlaħħamx fil-ħajja tagħhom ta' dawk li jridu jkunu protagonisti imma qatt xhieda. Ma ddaħħalhomx fix-xena bħala salvaturi. Alla ma jitlaħħamx fil-ġenerazzjoni tagħhom imma fil-ġenerazzjoni li għad trid tiġi. Jitilfu l-ispirtu, jitilfu r-rieda li jgħixu b'maturità u, kif normalment jingħad, jgħixu l-ħajja fuq il-qoxra, superfiċjali. Hija l-ġenerazzjoni l-kbira ta' superfiċjali li ma jirnexxilhomx iħossu l-affarijiet tas-sensibbiltà tal-ispirtu. Imma għaliex ma jirnexxilhomx? Min-naħa minħabba t-telqa tagħhom u mill-oħra għax diġà ma jistgħux tilfuha. Kemm hi ħaġa kera meta ċiviltà titlef is-sensibbiltà tal-ispirtu.
Imma kemm hi ħaġa sabiħa meta nsibu anzjani bħal Xmun u Anna li jżommu din is-sensibbiltà tal-ispirtu u huma kapaċi jifhmu d-diversi sitwazzjonijiet. L-istess kif dawn it-tnejn fehmu din is-sitwazzjoni li kellhom qudiemhom li kienet il-manifestazzjoni tal-Messija. Ebda korla u ebda akkuża allura meta jsibu ruħhom f'dan l-istat ta' statiċità. Anzi, tqanqil kbir u faraġ kbir meta s-sensi spiritwali għadhom ħajjin. It-tqanqilu l-faraġ li jistgħu jaraw u jħabbru li l-istorja tal-ġenerazzjoni tagħhom ma ntilfitx jew inħliet, propju grazzi għal ġrajja li qed titlaħħam u tidher fil-ġenerazzjoni l ġejja. U dan hu li jħoss anzjan meta n-neputijiet imorru jitkellmu miegħu, iħossu jgħix mill-ġdid. Ħajti hawn għada. Kemm importanti mmorru għand l-anzjani. Kemm importanti nisimgħuhom, kemm importanti nitkellmu magħhom. Għax hekk iseħħ dan il-qsim ta' ċiviltà, dan il-qsim ta' maturità bejn żgħażagħ u anzjani, u hekk iċ-ċiviltà tagħna tibqa' mixja l quddiem b'mod matur. Ix-xjuħija spiritwali biss tista' tagħti din ix-xhieda umli u qawwija u tagħmilha awtorevoli u eżemplari għal kulħadd. Ix-xjuħija li kkultivat is-sensibbiltà tar-ruħ titfi kulejra bejn il-ġenerazzjonijiet. Kull korla, kull akkuża li l-miġja ta' Alla qed isseħħ fil-ġenerazzjoni li ġejja li tasal flimkien mat-tluq ta' din il-ġenerazzjoni. U dan hu li jiġrilu anzjan miftuħ ma' żagħżugħ miftuħ, jitlaq minn fuq din il-ħajja imma jagħti biex ngħidu hekk il-ħajja tiegħu lill-ġenerazzjonijiet il-ġodda. U dan hu dak it-tluq ta' Xmun u Anna, issa nista' mmur fi sliem. Is-sensibbiltà spiritwali tal-età anzjana kapaċi tneħħi l-kompetizzjoni u l-konflitt bejn il-ġenerazzjonijiet b'mod kredibbli u definittiv. Tgħaddi din is-sensibbiltà, l-anzjani b'din is-sensibbiltà jaqbżu l-konflitt, imorru lil hemm, jgħaddu għall-għaqda mhux għall-konflitt. Dan ċertament hu impossibbli għal bnedmin, imma hu possibbli għal Alla. U llum għandna tant bżonn ta' dan, tas-sensibbiltà tal-ispirtu, tal-maturità tal-ispirtu, għandna bżonn ta' anzjani orrief, maturi fl-ispirtu li jimlewna bit-tama għall-ħajja. Che ci diano una speranza per la vita. Grazie.